Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, in-numru ta' dawk li għadu flukandu fi stabilimenti turistiċi f'pajjiżna kien ftit inqas minn 410,000. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li minnhom ħareġ li kien hemm żieda ta' aktar minn 155,000 persuna meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Fl-ewwel kwart tas-sena l-oħra, it-total ta' dawk li għadu flukandu fi stabilimenti turistiċi kien aktar minn 250,000 persuna. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li dawk li għadu fi stabilimenti tal-akkomodazzjoni fl-ewwel kwart tas-sena kienu jgħoddu għal kważi 400,000 persuna f'Malta, waqt li f'Għawdex kien hemm iżjed minn 15,000 persuna. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li f'dan il-perjodu msemmi l-aktar stabilimenti tal-akkomodazzjoni li għadu fihom nies kienu dawk ta' 4 stilel. Dawn kien jammontaw għal iżjed minn 190,000 persuna, wara jikklassifikaw dawk ta' 3 stilel u ta' 5 stilel. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li fl-ewwel kwart ta' din is-sena li l-jili fl-istabilimenti tal-akkomodazzjoni kienu jgħoddu għal kważi 1,660,000. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 620,000 lejl meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel.